Jiena nara li aħna krejajna pjattaforma li hija Right to Smile. Li hija organizzazzjoni li taħdem ma' organizzazzjonijiet oħra kemm Malta u kemm barra minn Malta fejn naħdmu flimkien biex nitfgħu ir-riżorsi tagħna fuq mejda u naraw kif nistgħu nilħqu l-għanijiet tal-żgħażagħ, tfal u l-komunitajiet li nkunu qed naħdmu fiha. Issibu komunità li għandha xi nuqqasijiet li taħsbu li bejnietkom tistgħu titfgħu ir-riżorsi flimkien u taslu għal xi għanijiet. Ġifieri, ikun hemm komunità li għandhom viżjoni għal proġett jew bżonn għal proġett u aħna nofru l-għajnuna tagħna. U dak komunitajiet tmort fixxuhom intom jew huma jsibu lilkom? Le, ġeneralment jiena kont nivvjaġġa, kont immur ġo postijiet nintaqa' ma' nies ma nafx min huma, ġo postijiet fej mhux qed ngħidlek ħassejtni mhux sikur, imma inti ma tkunx taf ma' min ħadd intaqa' waħdek u tibda d-diskussjoni tara min huma dawn nies inkun ġa segwejthom ftit biex nara kemm huma kredibbli, alla volja ġeneralment ikunu nħobbu naħdmu ma' organizzazzjonijiet jew komunitajiet laqas ikollhom organizzazzjoni ġi l-ewwel pass ikolli ngħinuhom jikkreaw community-based organization ħalli jkollhom anke element legali għax ovvjament biex taħdem magħna jiena mhux se ntik il-flus biss. Ġifieri jiena rrid li inti jien għandi requirements ta' reporting li rrid nagħmel kemm internament ukoll lill-kummissarju tal-organizzazzjonijiet tal-volontarjat u rridu nifhmu li biex naħdmu flimkien jien għandi l-bżonnijiet tiegħi u int għandek il-bżonnijiet tiegħek. Issa inti meta taħdem ġo komunità l-Kenja fej daw qatt ma semgħu b'report trid tibni wkoll il-capacity tan-nies li qed taħdem magħhom ħalli nkunu nistgħu naħdmu x'ina ma nistax noqgħod nagħti il-flus bla ma jkolli rendi kont ta' kif qed jintnefqu u mhux biss li tajtek il-flus, jiena biex naħdem ma' xi ħadd irid ikolli kull irċevuta anke ta' kilo ross irrid ikolli l-irċevuta, tikteb rapport u mhux dejjem faċli fil-bidu, imma mbagħad bil-mod il-mod gbirna aħna u bdew jikbru huma ġifieri llum il-ġurnata għandhom sistema ta' kumitat tal-komunità, kumitat tal-iskola, l-għalliema, l-ġenituri u tista' tgħid li llum il-proġett mhijiex biss Right to Smile u l-komunità, għandek Right to Smile il-komunità, l-iskola u l-ġenituri u d-deċiżjonijiet jieħduhom flimkien, però ovvjament ħafna mill-idejat huma tagħhom jiena ġeneralment nintaqa' jkollhom idea pereżempju għamilna proġett tal-agrikoltura l-Masaj mhumiex magħrufin għall-agrikoltura, tajbin ħafna bil-bejjem, bil-livestock, però mhux bl-agrikoltura, kont darba qed nieħu belate ma' waħda mill-ġenituri, ma' parent li laqqas hija Masaj minn trajb ieħor. U daw tajbin ħafna fl-agrikoltura u qalt li taf x'ikun importanti hawnhekk li kieku nagħlmu jkollna xi tip ta' tagħlim, speċjalment lil Masaj, kif jagħmlu kitchen gardens ħalli aħna nkunu nistgħu ngabru l-ikel tagħna nifrankaw il-flus li morru il-town, is-suq u anke tina naqra indipendenza li nistgħu ngabru affarijiet differenti. Jiena naf li nista' nalloka riżorsi biex inġib xi ħadd lokali u għamilna proġett ta' xi 3 snin fej kull familja llum il-ġurnata għandhom kitchen garden hemm min m'għadux iżomma, però min gabbar u jibih ħafna drabi they barter within the community. Però ma konniex nafu ma dabbeda fl-2017 dal-proġett. Fl-2020 meta faqqat il-COVID daw ġew restritti milli jmorru il-belt meta jridu, ġil ma setawx jixtru, allura daw il-kitchen gardens sfaw xi ħaġa vera importanti, fim? Mela, tlaqna?